Fuq fom kulħadd, ġrajiet mill-modi, kidba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Bela Baldacchino, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio. Fl-episodju tal-lum ser nittrattaw żewġ qabdiet ta' droga fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Il-ħidma wettqa mill-pulizija u dak li ġara mill-persuni akkużati bi traffikar ta' din l-istess droga. Kienu ġrajiet li meta seħħew kienu fuq fom kulħadd. Today, America stops mulling over its options, reportedly sending United States warplanes and combat troops into Saudi Arabia. We seek the immediate, unconditional, and complete withdrawal of all Iraqi forces from Kuwait. 1991, is-sena li fiha f'Jannar truppi minn koalizzjoni ta' pajjiżi differenti mmexxija mill-Istati Uniti bdew operazzjoni militari biex illiberaw lil Kuwait mill-okkupazzjoni tal-forzi militari Iraqqini li kienu nvadew ftit tax-xhur qabel. Operazzjoni li baqgħet magħrufa bħala Desert Storm. Fi frar, l-Armata Repubblikana Irlandiża twettaq attakk bil-bombi fuq l-uffiċċju tal-Prim Ministru Ingliż waqt laqgħa tal-Kabinett. Jindarbu 4 persuni. The British cabinet had just arrived at the Prime Minister's residence to discuss developments in the Gulf War. Moments later, a mortar hit in the back garden. The reverberation shook the front door and shattered the cabinet room windows. Ix-xarta wara f'Los Angeles, uffiċjali tal-pulizija sawtu b'mod brutali lil Rodney King, persuna ta' karnaġġjon skura, każ li ġie ffilmjat u li wassal għal irvellijiet kbar. A city in flames. Entire neighborhoods burned to the ground. I just slipped and went up like that and run this way with my hands up. Fawissu kien hemm attentat ta' kolb ta' stat fl-Unjoni Sovjetika li iżda falla biex f'Diċembru mbagħad l-Unjoni Sovjetika sfaxxat u Mikhail Gorbachev irriżenja bħala l-aħħar President tal-istess Unjoni Sovjetika. Fil-qasam mużikali spikkaw fil-klassifiċi id-diska Everything I Do ta' Bryan Adams. U l-album Metallica tal-grupp bl-istess isem. Fil-kamp sportiv f'Novembru, il-leġenda tal-basketball Magic Johnson ħabbar li kien marit Blades. Fl-1991 kienet is-sena li fiha twilet il-kantant Ed Sheeran. My bad habits lead to late nights sitting alone, conversations with a stranger I barely know, swearing this will be the last, but it probably won't. I got nothing left to lose or use, or do my bad habits lead to white eyes staring into space, and I know Signori, ġentilment nitolbukom tibqgħu bil-qiegħda. Malta, l-Ajruport Internazzjonali. Il-ħamis, 11 ta' Lulju 1991. Uffiċjali ta' dwana iżommu lil ċittadin Brażiljan Francesco de Assis Queiroz kif wasal f'Malta fuq titjira ta' Swissair minn Zurich. Fil-bagalja tiegħu li kellha iħfalz instabu pakketti suspettużi. Ġew informati il-pulizija.
Saru żewġ testijiet fuq il-kontenut tal-pakketti li taw riżultati pożittivi għad-droga kokaina. Diasis Queiroz tressa il-qorti jumejn wara fit-13 ta' Lulju 1991, akkużat li daħħal f'Malta ftit aktar minn 3 kilogrammi kokaina li kellha valur ta' ftit aktar minn €1,000,000. Il-ġuri tiegħu beda fil-25 ta' Ottubru 1993. L-akkuża min-naħa tal-Avukat Ġenerali kienet li f'Ġunju 1991 iltaqa' ma' ċittadin Taljan u ftehmu bejniethom li jimportaw f'Malta kwantità ta' droga kokaina. Il-ftehim kien li ċ-ċittadin Taljan kellu jipprovdi lil Queiroz bagalja li fiha fqih falz kellu jkun hemm moħbija kwantità ta' droga kokaina u dan kellu jisiefer lejn Malta biex id-droga tidħol u tkun traffikata f'pajjiżna. Għal dan kollu Queiroz kellu jitħallas $10,000 Amerikan. It-tnejn, l-1 ta' Novembru 1993. Il-ġurati għatu l-verdett tagħhom fejn sabu lil Queiroz ħati. Il-ġurati talbu lill-qorti biex turi l-klemenza minħabba ċirkostanzi familjari tal-akkużat fejn kellu lil-mara Anna Luisa u li tlet uliedu Marcello, Bianca u Caio il-bot minnu fil-Brażil. L-imħallef waqt li rimarka li Queiroz ma kienx għen lill-pulizija biex jinqabad il-persuna li provdilu id-droga qal li fis-sentenza tiegħu kien laqa talba tal-ġurati u kundanna lil Queiroz għal 12 sena ħabs u multa ta' €120,000 li jekk ma titħallas kienet tiġi konvertita fi 18 il-xahar ħabs. It-tlieta 26 ta' April 1994 il-mara ta' Queiroz tibat ittra lill-President tar-Repubblika fejn titlob biex issir ħnina ma' żewġa li kien ilu 4 snin il-ħabs minn meta ġie arrestat. Fl-ittra tagħha Anna Luisa Queiroz qalet li l-familja tagħha speċjalment it-tfal kienet għaddejja minn ħafna diffikultajiet waqt li żewġa kien qed isofri minn diffikultajiet f'saħħtu fil-ħabs. Hija talbet li titnaqqaslu l-pena ta' ħabs u tinħafirlu l-multa. L-uffiċċju tal-President bad din littra lill-Ministru tal-Ġustizzja Joe Fenech li min-naħa tiegħu għaddija lill-Pulizija għall-opinjoni tagħhom. Il-Pulizija oġġezzjonaw li tingħata xi forma ta' maħfra lil Queiroz. Fuq din il-bażi tal-bit ta' Anna Luisa Queiroz ma ntlaqgħux. Xarejn wara l-ittra ta' martu Queiroz innifsu bat ittra huwa stess lill-President tar-Repubblika li fiha talab li jinħeles biex imur lura pajjiżu bilan li jingħata l-kura għal saħħtu. Lill-President Queiroz qallu li huwa qatt ma kellu l-intenzjoni li jġib id-droga f'Malta u li kien vittma. Mal-ittra kien meħmuż ċertifikat tat-tabib tal-ħabs John Zammit Montebello li kien jgħid li Queiroz kien qed ibati minn kundizzjoni infettiva qawwija tal-hepatitis B. Min-naħa tiegħu l-aġent direttur tal-ħabs Luis Cilja f'rapport mal-ittra ta' Queiroz qal il-Brażiljan rid imur lura f'pajjiżu biex jaħdem mal-persuni b'diżabilità u ma' tfal orfni. Għal darb'oħra l-uffiċċju tal-President għadda l-ittra ta' Queiroz lill-Ministru Joe Fenech li min-naħa tiegħu għaddija lill-awtoritajiet tas-saħħa. Dawn min-naħa tagħhom ikkonfermaw il-marda ta' Queiroz. F'Awwissu 1994 il-Professur Frederick Fenech għall-ewwel darba rakkomanda li Queiroz jintbagħat il-Brażil biex jingħata l-kura li kien jeħtieġ. Il-Ministeru tal-Ġustizzja talab il-parir tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Fit-tweġiba tiegħu l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qal li jekk Queiroz jingħata maħfra, il-baronijiet ta' droga kienu jibdew jagħmlu użu minn nies morda biex idaħħlu d-droga f'Malta. Quddiem dawn iċ-ċirkostanzi l-Ministeru tal-Ġustizzja talab lill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin biex jagħmel l-arranġamenti neċessarji biex Queiroz iservi l-pina ta' priġunerija fil-Brażil. Dan iżda ma setax isir għaliex ma kienx hemm ftehim dwar dan il-punt bejn iż-żewġ pajjiżi. F'Settembru 1994 l-aġent direttur tal-ħabs bat ittra lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali b'kopja lill-Uffiċċju tal-President u lill-Ministeru tal-Ġustizzja li magħha emes nota tal-Professur Frederick Fenech u tat-tabib tal-ħabs John Zammit Montebello. Huma talbu li Queiroz jintbagħat il-Brażil biex jingħata l-kura li kien jeħtieġ minħabba l-aspett umanitarju tal-każ u minħabba l-ispiża imsejħa bħala għolja li l-Gvern kien ikollu jidħol għaliha jekk Queiroz kien ser jingħata l-kura f'Malta.
Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Ġustizzja Joe Fenech mingħajr ma kkonsulta lil kabinett jew lill-Pulizija rrakkomanda lil President tar-Repubblika biex Queiroz jingħata maħfra presidenzjali. Il-President tar-Repubblika firma l-maħfra fl-20 ta' Settembru 1994 u din daħlet fis-seħħ 60 wara. Il-Pulizija saru jafu bil-maħfra ġimgħa wara li kienet iffirmata mill-President. Kien hemm sens qawwi ta' diżappunt tant li 3 uffiċjali talbu li jiġu trasferiti mit-taqsima ta' kontra droga. Fl-istess ħin bdew isiru l-arranġamenti biex Queiroz jingħata lura il-passaport u bdew it-ħajjiet biex iħalli Malta. L-aħbar li Queiroz kien ingħata l-maħfra x'xandret l-ewwel minn Super One Television. Imbagħad fil-Gazzetta Kulħadd ġew ippubblikati ritratti ta' Queiroz innifsu u ta' droga li prova jdaħħal f'Malta. Meta ħarġet l-aħbar tal-maħfra l-Ministru tal-Ġustizzja Joe Fenech kien barra l-pajjiż. Meta rritorna fit-3 ta' Ottubru 1994 issejjaħ għall-laqgħa mal-Prim Ministru Edi Fenech Adami. Fenech ta' spjegazzjoni li l-Prim Ministru aċċetta. Fi stqarrija li nħarġet dakinhar stess min-naħa tal-Gvern intqal li Queiroz kien ingħata maħfra minħabba l-istat ta' saħħa tiegħu u minħabba r-riskju li l-marda tinxteret f'ambjent magħluq bħal-ħabs. Il-Partit Laburista mill-Oppożizzjoni kundanna b'qawwa l-maħfra mogħtija lil Queiroz u sejħilha bħala maħfra skandaluża. Saħa li jekk il-Gvern tiħares lil priġunieri mill-marda tal-hepatitis li kellu l-Brażiljan seta' jagħmel dan billi jlaqqam lill-istess priġunieri u lill-istaff tal-ħabs kontra din l-istess marda. Dwar l-argument li jekk Queiroz kien ser jinżamm f'Malta il-pajjiż kien ser jidħol għal spiża kbira biex jikkurah, il-Partit Laburista qal li l-kura li kien jaħtieġ kienet tiswa bejn wieħed u ieħor ftit anqas minn 5,000 euro għal kors komplut ta' 6 xhur. Il-Partit Laburista qal li l-Gvern ma kellux isib problema biex ikopri din l-ispiża meta fl-istess ħin ħaffer il-multa ta' 120,000 euro li l-qort imponiet fuq Queiroz. Il-Partit Laburista kien saħaq ukoll il-Professur Frederick Fenech li kien wieħed mill-konsulenti mediċi li mbotta biex Queiroz jingħata l-maħfra ma messu qatt taċċetta li involvi ruħu f'dan il-każ għaliex kien jiġi hu l-Ministru tal-Ġustizzja Joe Fenech li mbagħad min-naħa tiegħu irrakkomanda lill-President biex tingħata l-maħfra presidenzjali. Dan kollu seta' joħloq konflitt ta' interess. Fl-istess ħin il-Partit Laburista qal li fl-Istar San Luqa kien hemm konsulenti li kienu aktar aġġornati dwar il-marda li kellu Queiroz mill-Professur Fenech li iżda qatt ma kienu konsultati. Il-Partit Laburista talab riżenja tal-Ministru tal-Ġustizzja u li ssir inkjesta parlamentari dwar il-maħfra talbiet li iżda 2 ma kinux milquha mill-Gvern Nazzjonalista. L-erba' 19 ta' Ottubru 1994, l-10 ta' bil-lejl. Il-Pulizija jingħataw istruzzjonijiet biex Francesco de Assis Queiroz jinħareġ mill-ħabs bilan li jibda l-proċess biex jintbagħat lura l-Brażil. Queiroz ittieħed fil-lock-up tad-depo. Dawn id-dettalji kienu żvelati fl-aħbarijiet ta' dan l-istazzjon tal-għada il-ħamis 20 ta' Settembru. Eluf ta' Maltin marru fl-ajruport biex juru l-għadab tagħhom għal dak li kien qiegħed jiġri. Għal-ħabta ta' 3:30 ta' wara nofsinhar waslet il-karozza li fija kien hemm Queiroz. Huwa qabad titjira minn Malta l Zurich minn fejn kellu jaqbad titjira l San Paolo fejn fl-aħħar net kellu vjaġġ ieħor ta' sija lejn Rio fejn kien joqgħod. Ingħad li wara li wasal il-Brażil il-problemi mediċi ta' Queiroz sparixxew, reġa' saħħtu lura u sab impjieg fi stabbiliment tal-ikel fejn kien jitħallat man-nies mingħajr ebda problema. L-1998, is-sena li fija f'Jannar il-President tal-Istati Uniti Bill Clinton ta' 49 sena ċaħat li kellu relazzjoni sessuali ma' Monica Lewinsky, tfajla ta' 22 sena li kienet qed tagħmel xogħol ta' taħriġ fil-White House. I want you to listen to me. I'm going to say this again. I did not have sexual relations with that woman, Miss Lewinsky. I never told anybody to lie. Not a single time, never. These allegations are false, and I need to go back to work for the American people.
Thank you. 7 xhur biss wara l-istess Clinton ammetta li fil-fatt kellu relazzjoni sesswali ma' Lewinsky u li kien żgwida lil poplu Amerikan. Indeed, I did have a relationship with Miss Lewinsky that was not appropriate. In fact, it was wrong. It constituted a critical lapse in judgment and a personal failure on my part for which I am solely and completely responsible. F'April fjum il-ġimgħa l-kbira kien iffirmat ftehim bejn il-Gvern Ingliż u l-Gvern Irlandiż dwar it-tmexxija tal-Irlanda ta' fuq. 4 xhur biss wara, karozza bomba fl-Irlanda ta' fuq qatlet 29 persuna u ħallit 220 persuna oħra midruba. Fl-1998, it-tim nazzjonali Franċiż rebaħ it-tazza tad-dinja tal-futbol bl-iskor ta' 3-0. Vieira, Emmanuel Petit, 3! Made in Highbury, finished in Paris. The World Cup belongs to France. Brazil's shortcomings put into even sharper focus. Emmanuel Petit makes it 3 and secures the World Cup. After years of waiting and wondering, now tears of pure joy. F'dik is-sena wkoll twilet il-futboler Franċiż Kylian Mbappe. Malta, l-ajruport internazzjonali. It-2 ta' Novembru 1998. Il-Pulizija tasli l-informazzjoni li fuq titjira tal-linja tal-ajru Swiss Air minn Zurich kien hemm persuni li kienu sar jippruvaw idaħlu droga f'Malta. Ġew informati l-uffiċjali ta' dwana li ħadu l-miżuri kollha meħtieġa. Mal-wasta ta' titjira irriżulta li żewġ bagalji ta' żewġ ċittadini Libjani kien fihom id-droga. Id-droga kienet famla ta' blokok u b'kollox kien hemm 81 biċċa. Uħud instabu f'qiegħ falz wara li oħrajn kienu f'ġugarelli elettroniċi. B'kollox kien hemm 18 kilo raża tal-kannabis b'valur ta' 600,000 euro. It-tfittix min-naħa tal-uffiċjali ta' dwana dam sejjer 6 sigħat. Iż-żewġ Libjani li fil-bagalji tagħhom instabet id-droga kienu Hashim Youssef Al-Zabi, inġinier ta' 43 sena, u Ezzedin Mohammed Zelmati, negozjant ta' 32 sena. It-tnejn kienu ġew Malta drabi oħra. Il-pjan tal-Libjani kien li mill-ajruport imorru x-xatt u jaqbdu l-vapur lejn Tripli fil-Libja. L-4, 11 ta' Novembru 1998, iż-żewġ Libjani tresqu l-qorti. Il-kumpilazzjoni tal-provi bdiet 15 wara. Fil-qorti sar magħruf li droga kienet inxtrat mill-Marokk għal madwar $3,000 Amerikan. Sar magħruf ukoll li meta kien interrogat mill-pulizija l-akkużata Zabi wieġeb li l-bagalji li fihom kienet instabet id-droga kienu tiegħu u li huwa kien responsabbli għal kollox. Zabi wara huwa stess kif kien jinfetaħ il-qiegħ falz tal-bagalja tiegħu fejn kien hemm 9 pakketti kemm xejn kbar imgeżra fil-plastik. Taħthom kien hemm 9 boros oħra u taħt net kien hemm 6 pakketti iżgħar mill-oħrajn. Zabi kien anke għadda n-numru ta' ġugarelli lill-pulizija li fihom kien hemm aktar droga. Ir-riżulta wkoll id-droga kellha tinbih lil ċertu Hamed, ċittadin Libjan, li kienu li ħeġġeġ lil Zelmati jmur il-Marokk u jixtri droga minn ċertu Abdulaziz f'Kasablanka. Zelmati aċċetta u ftit tal-ħin wara iltaqa' mal-Zabi fiċ-ċinema u talbu jmur miegħu il-Marokk. Il-ftehim kien li wara li jbiegħu id-droga lil Hamed, Zabi u Zelmati kellhom jaqsmu il-qlieħ bejniethom. Fit-tmiem il-kumpilazzjoni instab li kien hemm biżżejjed provi biex iż-żewġ Libjani għaddu ġuri. It-tnejn, 9 ta' Wissu 1999, Hashim Youssef Zabi qal li kien qed iħossu ma jiflaħx. Mill-ħabs kien deċiż li jittieħed għall-kura fl-isptar Boffa l-Florjana. Ġara iżda li f'mument minnhom għall-ħabta tan-nofsinhar neqsin kwart Zabi żgiċċa lill-pulizija li kien qiegħed miegħu bħala skorta u ħarab. Il-pulizija ġara wara saħdejn bib il-belt iżda ma rnexxilux jilqħu. Minnu fih l-aħbar tal-ħarba waslet id-depow tal-pulizija, bdiet tfittxija fl-inħawi tax-xatt tal-Florjana u tal-Belt Valletta u anke fl-ajruport iżda Zabi ma nstab imkien. Il-pulizija waqt li bdiet taħdem fuq it-teżi li Zabi kellu lil min jgħinu fit-tfassil tal-ħarba tiegħu minnu fih talbet l-għajnuna tal-pubbliku biex jinforma jekk jaraw lil Zabi. Zabi kien deskritt bħala twil 5 piedi u 7 pulzieri, ismar, binuċċali u liebes flokk isfar u ġins.
Aktar il-qudiem il-Pulizija talbet l-għajnuna tal-Interpol għaliex kienet ċerta li l-Libjan kien ħarab minn Malta aktarx lejn l-Ewropa. Fil-jiem ta' wara l-ħarba riżulta li Azabi kien ta' spiss jilmenta minn problemi ta' saħħa u kien jitlob li jsirulu testijiet fl-Isptar San Luqa jew f'xi ċentru tas-saħħa. Fil-fatt kien inħareġ għal testijiet mediċi għal mill-anqas 18-il darba. Fl-istess ħin il-Libjan kellu kuntatt ma' numru ta' Maltin li anke kienu jmorru jżuruh il-ħabs u kien ikollu telefonati regolari minn barra l-ħabs. Minkejja dan kollu l-awtoritajiet tal-ħabs ma ħassewx li meta jinħareġ mill-ħabs Azabi kellu jkollu skort aktar qawwija minn pulizija wieħed. Il-Partit Laburista mill-Oppożizzjoni kien talab li ssir diskussjoni b'urġenza fil-Parlament dwar il-ħarba ta' Azabi, talba li iżda ma ntlaqetx. Il-Ministru tal-Intern ta' dak iż-żmien Tonio Borg kien qal li kienet regola li meta priġunier jinħareġ mill-ħabs ikun akkumpanjat minn pulizija wieħed. Priġunier kien ikollu miegħu aktar minn pulizija wieħed meta dan kien ikollu rekord kriminali qawwi u meta kien ikun hemm indikazzjonijiet li l-istess priġunier seta' jaħrab. Il-Ministru Borg kien qal li l-Gvern kien ħall lezzjonijiet mill-ħarba ta' Azabi. Azabi baqa' qatt m'għadda ġuri dwar id-droga li pprova jdaħħal f'Malta għaliex baqa' ma nqabad qatt. Min-naħa l-oħra, Ezzedin Mohammed Zelmati li kien inqabad miegħu jdaħħal id-droga f'Malta f'Lulju 2000 intbagħat 12-il sena ħabs u kien immultat 35,000 euro. Għadna kemm segwejna fuq fom kulħadd. Ġrajiet mill-modi b'kitba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Tabela Baldacchino, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio.